Grazzi Matilda, grazzi lilek, Dr. Fabri, Dr. Lino u Miss Janika, ma grazzi kbira lil-Sinjuri Liz u Mario Said ta' Scott Supermarkets li huma flimkien ma' l-Best Prince huma il-żewġ sponsors kbar ta' dan il-proġett. Dan huwa proġett li daħal fl-10 sena u xek. Matilda, l-10 sena. Iva, l-10 sena. Fl-10 sena, ġifri dis-sena hija l-anniversarju, l-10 anniversarju ta' Tisjir mill-qalb. Pubblikazzjoni li hija għal-qalbna ħafna, pubblikazzjoni wkoll li hemm ħafna Maltin hemm barra li llum għandhom is-serja kollha, ġifri se jaqdu l-10 ktieb. Però din hija speċjali għaliex fejn dal-aħħar snin irridu ngħidu, konna qed nagħtu tema lill-ktieb biex ma nħalluhx biss sempliċement ktieb tar-riċetti, għax bniedem jgħid kemm jista' jkolli riċetti d-dar. Imma tema għal kull sena. Konna minna pereżempju ġbarna biex ma tintilifx il-memorja kollettiva tagħna riċetti li ġej mill-kunventi pereżempju, u allura tajna hemmhekk ħarsa kważi storika lej dak kulinari, darba minnhom ħmorna wkoll riċetti iktar antiki u ġveru. Insomma, konna qed nagħtu tema. Din is-sena għandu tema mill-isbaħ, għax dis-sena qegħdin inħarsu mhux biss lejn il-wirt kulinari ta' pajjiżna, imma qed inħarsu lejn il-futur kulinari ta' pajjiżna. U allura il-fatt li ġejtu mbord daqstan skejjel mhux biss għax Janika mhix biss għax għandna l-iskel tal-Istat, l-Indipendenti u tal-Knisja flimkien, imma wkoll il-fatt li hawn tant żgħażagħ li llum huma impenjati propju u se jingħataw viżibilità permezz ta' dan il-ktieb u dan kien l-iskop. Li l-żgħażagħ tagħna nagħtuhom viżibilità fl-endeavors tagħhom akademiċi u naturalment prattiċi wkoll għaliex fl-aħħar mill-aħħar il-hospitality u l-kċina tista' titgħallem ħafna akademikament imma mbagħad irid ikollok il-prattika tagħha, allura dan l-impenn ukoll prattiku ħajkun viżibbli għal Maltin u l-Awċin kollha. Aħna ħossuna kburin ħafna ħafna bikom. Jiena għalija nħares lejkom bħala l-preżent tagħna, imma mbagħad qed narakom il-leaders ta' das-settur fil-ħajja tal-poplu Malti jekk Alla jrid għada bit-għada. U allura naħseb tisir mill-qalb din is-sena m'għandux jonqos milli jinxtara minn l-ewwel nett anke mill-kollegi tagħkom ġewwa l-iskejjel. Għax naħseb għandhom nemmen jien li kieku jiena ġifin qiegħda studenta f'xi skola minn tagħkom, żgur inħossni kburja ħafna li l-iskola tiegħi permezz tal-kollegi tiegħi qed tkun rappreżentata bl-aktar mod viżibbli f'dan il-ktieb. U allura jiena nixtieqkom terġgħuhom il sħabkom ħalli jixtru dan il-ktieb. Imma ukoll nemmen li kif jiena nħoss naqsek kburija biż-żgħażagħ u nħossuna naqsek kburin biż-żgħażagħ nemmen li hemm barra hemm ħafna u ħafna aktar nies li iħossuhom kburin biż-żgħażagħ tagħna u bil-futur sabiħ li għandna qudiemna bis-saħħa tagħkom. Barra minn hekk ukoll imma rrid nagħtikom ħajr minn qalbi ta' dal-ġest li mhux biss tingħataw viżibilità imma hemm ġest kbir warah. Dal-ktieb ma jmurx sempliċement biex inżejnu l-iskaffi tal-libreriji tagħna jew inkella tal-kċejjen tagħna. Imma dan huwa ktieb li bil-flus li niġbru permezz tiegħu imur mbagħad biex nagħmlu s-solidarjetà ma' ħutna Maltin u Awċin ma' dawk li għandhom bżonn f'pajjiżna l-għajnuna tagħna. Għaliex il-flus li jinġabru minn hemm imorru għal Malta Community Trust Fund Foundation biex tkun tista' tassisti u tgħin matul is-sena il dawk kollha li jistgħu jiġu bżonn l-għajnuna tagħna. U x'tagħmel il-Malta Community Trust Fund Foundation? Il-Malta Community Trust Fund Foundation l-ikbar ħanajdu hekk spiża l-għandha hija l-għajnuna li tagħti lil dawk fostna li jimirdu bil-kanċer. Dik hija l-ikbar spiża li hemm u issa ngħidilkom ftit ieħor fuqha. Imbagħad ngħinu wkoll il-pazjenti li jmorru barra minn Malta l-aktar kura speċjalizzata. Ngħinu wkoll il-persuni b'diżabilità li jkollhom bżonn apparat jew kellha tfal u żgħażagħ li għandhom bżonn aktar terapija. U ngħinu wkoll familji vulnerabbli. Ħandur fuq il-biċċa fejn jidħol il-kanċer. Din hija l-ikbar spiża. Is-sena li għaddiet aħna ġbarna 6 miljuni u nfaqna 7.7 miljuni. Din is-sena
l-ispiża fix-xahar għal dik li hija kemoterapija speċjalizzata telet qed qarreb anzi 800,000 euro fix-xahar li hija xi ħaġa straordinarja. Qed nipproġettaw ġifieri minn dak li għandna sal-lum li sal-aħħar ta' Diċembru ħajkonna bżonn 9 miljuni biex inkopru l-ispejjeż kbar tal-kemoterapija speċjalizzata u x-xogħol ieħor kollu li qegħdin nagħmlu ma' pazjenti tagħna barra minn Malta, ma' persuni b'diżabilità, ma' familji vulnerabbli ngħinu wkoll żgħażagħ bħalkom li joħorġu mill-homes ikunu għaxu ħajjithom kollha ġol homes u mbagħad 18 irridu jibdew ħajjithom dawk m'għandhomx il-familji bħalna li nkomplu nsostnu l-tfal tagħna u allura imma għandhom il-familja kbira tal-Maltin u l-Awċin li tkun tista' ssostnihom biex ikomplu bħajjithom. Jiġifieri dan kuntest tax-xogħol li wkoll it-tisir mill-qalb jagħmel. Hija xi ħaġa straordinarja. Jiena qed inqisha u qed ngħidha kull imkien li aħna we are at a crossroads. Jekk aħniex ħanibqgħu insostnu and we nurture il-valuri kbar li ħallewna ommijietna u missirietna, dik tas-solidarjetà u tal-ġenerożità bejnietna, jew inkella ngħidu ħanifqu għaliex l-affarijiet qed jikbru. Barra minn hekk u jiena ngħid l-aħħar ħaġa, l-aħħar option hija l-option tagħna bħala Maltin u Awċin. Aħna kollha kburin li aħna poplu distint li fejn tidħol il-ġenerożità u s-solidarjetà aħna minn ta' quddiem nett nirrenkjaw first place fid-dinja u jiena ngħid din tibqa' Alla ħarsi ġinna ma' bħal pajjiżi oħra, fejn pajjiżi oħra llum qed jikkonsidraw qed u hemm uħud diġà bdew li min jiġi diagnosed b'cancer għandhom limit sa fejn jkomplu jsostnuh, aħna le, aħna nibqgħu nsostnu sakemm nassiguraw li l-persuna jew salvajnila ħajjita jew anke ġebbidnila ħajjita. Dan huwa l-mod ta' kif irridu bħala poplu nibqgħu nħarsu lejn l-affarijiet. Jiena nappellalkom eżiż żgħażagħ li jintkom il-preżent tagħna ma aktar u aktar il-mexxejja futuri ta' pajjiżna, il-mexxejja ta' għada ta' pajjiżna, tkomplu tożżu dan il-valur tas-solidarjetà. Meta nkunu flimkien anke l-ikbar challenge tħossu ħfef. U fil-Mart hemm challenges kbar. U allura nibqgħu flimkien nkunu nistgħu nibqgħu nagħtu dik l-ispalla, dak il-sapport morali wkoll biex persuna ma tħossix waħedha għax ħadd l-ebda bniedem ma jixraqlu jkun waħdu f'dawn iċ-ċirkustanzi. Irrid ngħid ukoll imma ġifieri li bis-solidarjetà u bil-ġenerożità tagħna flimkien bħala poplu Malti qed jirnexxielna għaliex il-mediċina llum minkejja li l-mard żdied imma l-mediċina tjiebet u dejjem titjieb u qed tkun iktar effettiva. Allura b'dawk il-flus aħna qed jirnexxielna ngħinu biex tassew nagħtu anke kwalità ta' ħajja aħjar lil persuni li jkunu għaddejjin mill-iktar momenti vulnerabbli u sensittivi f'ħajjithom. Allura tisir mill-qalb huwa speċjali ħafna għall viżibilità li qed din is-sena, għall viżibilità li qed jagħti lilkom eżiż żgħażagħ, imma wkoll il-viżibilità mhux biss għall kapaċitajiet tagħkom xi nqallib daqsxejn hekk f'dawk ir-riċetti, mhux biss għall kapaċitajiet tagħkom, imma wkoll għall-viżibilità li qed nagħtu liż-żgħażagħ huma impenjati favur is-solidarjetà u l-ġenerożità ta' bejnietna. Jiena gburija ħafna bikom. Grazzi lilkom, l-allima tagħkom, l-iskejjel tagħkom, lid-Dipartiment tal-Edukazzjoni biex irnexxielna inwasslu sal-lum. Grazzi.